Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jażel is-seduta parlamentari ta' tnejn filgħaxija biex jirreaġixxi għad-dikjarazzjonijiet iebsa li għamel l-eks Kummissarju Ewropew John Dalli 48 siegħa qabel fil-programm Dis-Set. Lorenz Gonzi u John Dalli mhumiex jaqblu dwar is-sem ta' Rita Xkembri, uffiċjal li ħafna fl-uffiċċju tal-Prim Ministru fl-investigazzjonijiet li saru f'pajjiżna dwar ir-riżenja tal-eks Kummissarju Ewropew. Was li Malta tajjeb kienu informati pass x'inhu jiġri fl-investigazzjonijiet mill-persuna li taħdem fl-uffiċċju tal-Prim Ministru li hija Rita Xkembri. Jiena f'ebda ħin ma ġejt avviċinat jew infurmat mill-kap tal-IAID u allura il-persuna Rita Xkembri f'dal każ li għandha rispett kbir min naħa tiegħi għas-serjetà u l-integrità tagħha, f'ebda ħin ma kellmitni fuq dan il-każ jew fuq xi każ ieħor. Lorenz Gonzi u John Dalli mhumiex jaqblu lanqas dwar il-kuntatti li seta' kien hemm bejn il-Prim Ministru Malti u l-President tal-Kummissjoni Ewropea José Manuel Barroso dwar ir-riżenja tal-eks Kummissarju Malti. Rita Xkembri kienet parti mill-investigazzjoni li qed isiru. U kienet taf fid-dettall l-investigazzjoni li qed isiru. U allura inti temmen li din ma informatx lil ħadd illi x'kienet jiġri. U allura temmen illi meta Barroso ltaqa' mal-Prim Ministru fil-5 ta' Ottubru ma tkellmux fuq dan il-każ. U dawn huma circumstantial evidence. Jiena f'ebda ħin ma ġejt avviċinat minn Barroso sal-ġurnata li jien għamilt l-istqarrija fil-Parlament fuq dal-każ. Fl-ebda mument tal-5+5 naħat qalli jew il-President Barroso nnifsu ma avviċinani jew kellimni fuq il-każ tal-Olaf. Intant waqt is-seduta parlamentari ta' tnejn filgħaxija l-Prim Ministru qal li l-Avukat Ġenerali għadda il-fajl dwar il-każ John Dalli lill-Pulizija sabiex dawn jinvestigaw min-naħa tagħhom. Fl-istess ħin, Lorenz Gonzi ħabbar li din l-investigazzjoni tinvolvi 3 persuni. U fl-istess waqt li l-Prim Ministru kienet jitkellem fil-Parlament, l-Uffiċċju tal-Kabinet ħareġ stqarrija maħsuba speċifikament mhux biss biex twieġeb dak li qal John Dalli f'Dis-Set, iżda biex tiddefendi wkoll l-irwol ta' Rita Xkembri fl-investigazzjoni li saret f'pajjiżna kontra l-istess Dalli.